Il-Pulizija qed tinvestiga nirien kbar li tard it-tlieta filgħaxija ħakmu għal kollox vettura fiż-Żejtun. In-nirien għamlu ħsara kbira wkoll f'ħanut tal-merċa u fil-faċċata taż-żewġ appartamenti. Il-każ seħħ l-ħabta tal-10 u 10 ta' tlieta filgħaxija fit-triq it-Tamburin meta tkebsu nirien kbar f'karozza tal-għamla BMW. In-nirien tferxu f'kemm trozza li għall-vetrina ta' ħanut tal-merċa li qudiemu kienet ipparkjata l-karozza. B'xorti tajba saret biss ħsara lil ftit prodotti u xkaffar. Xhieda fuq il-post qalu lil One News li s-sidien ta' żewġ appartamenti ta' fuq il-ħanut tal-merċa jistgħu jgħodduha b'waħda wara li l-ilsna tan-nar laħqu sew l-ewwel sular. L-istess xhieda spjegaw li fil-ħin li l-karozza kienet qed taqbad setgħu jinnutaw oġġett fuq il-bonet tal-vettura. One News jinsab informat li l-Pulizija ma tistax tiġbor il-filmati mill-kameras tas-sigurtà tal-ħanut għal fatt illi ma kinux qed jirrekordjaw. Intant kmieni l-erba' filgħodu ssoktat l-investigazzjoni tal-Pulizija li qed titmexxa mill-Ispettur tal-Għasa taż-Żejtun Charlotte Kurmi taħt il-koordinazzjoni tal-Maġistrat Marsen Farrugia li ħattret diversi esperti li qed jassistuha fl-inkjesta.